Norris disease il-kondizzjoni ġenetika rari li għandu Max u bħalu hawn biss 500 persuna madwar id-dinja. Kawża ta' din il-kondizzjoni, Max twilet mingħajr id-dawl ta' jnejh u issa tissir riċerka biex jingħata trattament li jwaqqaf it-telf ta' smigħ fit-tfal li għandhom in-Norris disease minħabba li f'90% ta' dawn il-każi din il-kondizzjoni twassal għal telf ta' smigħ. Dan hu importanti ħafna għal tfal bħal Max u l-ġenituri tiegħu Clint u Rachel, anke għaliex kif stajna naraw waqt li konna ħdejhom, Max qed iwieġeb bl-azzjonijiet meta jisma' lill-ġenituri tiegħu. Fil-bidu ta' dan ix-xahar il-website tvmnews.mt intervista lil missier Max Clint Merċieqa li kien spjega li l-Fondazzjoni Norris Disease fl-Ingilterra qed tiġbor il-fondi għal kampanja ta' riċerka biex tfal bħal Max ma jitilfux is-smigħ. Mill-ġimgħa l-oħra law ġifieri grazzi għal ħafna exposure li tajtuna u hekk hemm minn 30 tela tal-57,000 is-somma. Il-Foundation ġifieri l-Ingilterra diġà kkuntantjawna, ringrazzjawna u għamlu post ukoll jirringrazzjaw il-Maltin kollha. Ovvjament daw il-flus kollha ħajmorru għal-riċerka li semmejna li hija immirata biex tipprova tipproteġi smigħ ta' tfal bħal Max li huma affettwati mill-kundizzjoni Norri. U hopefully ġifieri tista' tgħin li jagħmlu pass il quddiem. Bilan li jkomplu jinġabru fondi it-tnejn fil-btajjel tal-Karnival ġie organizzat turnew tal-water polo fil-pixxina tas-Sirens. Ħadna l-okkażjoni biex daw it-tfal kif qegħdin bil-vakanzi tal-iskejjel tal-Karnival għamlu organizzajna dal-Under 12 tournament għaw 6 nurseries minn Malta u kif semmejt inti sewwa they're going for a good cause għal bżonnijiet ta' Max Merċieqa. Uħut mit-tfal jilagħbu l-water polo għallulna li ħassew li għandhom jieħdu sem f'dan it-turnew b'risq Max. Għax meta it-tim jilab logħba jiena nħossni li rrid nilab mat-tim tiegħi. Nħobb nilab il-lob kontra t-timijiet l-oħrajn u niskwija l-goals inqasam u naħdmu bħala teamwork. Naħseb biex nieħu gost u nilab mat-tim. Il-familja ta' Max qalet li m'għandix kliem biex trot ħajr lil dawk kollha li qed jgħinuha b'fondi u b'attivitajiet li jmorru għal Max u tfal bħalu biex jgħinu lill-Fondazzjoni Norris Disease.